Inċidenti li għadu qed jiġi investigat mill-Pulizija ħalla lil raġel minn naxxar midrub wara l-intlaqat minn tir tarma tan-nar waqt argument wara li seħet ħabta fl-Iklejn. F'każ Trump li seħħa l-ħabta rat-3 tal-ħamis wara nofsinhar fi triq il-Wiet, il-vittma ta' 55 sena ntlaqat minn tir ta' Center tal-Kaċċa wara illi allagatament żagħżugħ ta' 24 sena mill-Kling stess spara 3 tiri fid-direzzjoni tal-vittma. Mill-ewwel indikazzjonijiet jidher illi wara li seħħet il-ħabta għal xi raġuni iż-żagħżugħ niżel mill-vettura u spara it-3 tiri. Kellima l-Pulizija spjegaw li uffiċjali mill-iskwadra tal-RIU li insertaw qrib iż-żona waslu immedjatament fil-post fejn arrestaw lill-aggressur u sussekwentament ittieħed fil-lokap tal-kwartieri ġenerali tal-Pulizija fil-Frurjana. Filwaqt li l-vittma tieħed l-isptar għal aktar kura permezz ta' ambulanza huwa ġie ċertifikat illi ġarrab ġrieħi gravi. Tant il-Pulizija ma hija teskludi xejn dwar x'wassal għal din l-isparatura. L-investigazzjoni tista' jitlu jekk kif jafu xulxin għax saret l-isparatura kif seħħet il-ħabta. Hija parti mill-investigazzjonijiet li biex jistabilixxu l-fatti ġara qabel u anke ġara dak il-ħin tal-mument tal-inċident li kien hawn. Fil-post ġiet imsejħa wkoll il-Maġistrat tal-Assa Nadine Lija illi qed tmexxi l-inkjesta maġisterjali filwaqt li ħattret diversi esperti sabiex jassistu għantant. Il-Pulizija qalqet din it-triq għat-traffiku filwaqt li l-investigazzjonijiet għadhom għadejjin.